Nilqawkom eżiż udjenza madwar Malta u Għawdex. Nilqa il-Maltin kollha u l-Lawċin kollha u l-Kristjani kollha u n-sara kollha ta' madwar Malta u Għawdex kollha li tisegwuna. Nemmen li l-kelma tal-lejla ħadkun ta' inkoraġġiment għalik u ħadkun ta' freskezza spirituali għalik. Ejja nitolbu flimkien ħalli nirċivu l-kelma tal-mulej. Alleluja, praise God. Kulħadd jitlob warajja, Miss Qadis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Spiritu Santu, kellimni, għamel il-kelma tiegħek tinfidli qalbi u mulej Qadis it-trasformani biex inkompli nsir niġbaħ iktar lil Sidi Ġesu Kristu. Dak kollu mulej li qed tagħmel fija. Mulej inċedi qalbi u l-ispirtu tiegħi fidejk biex iseħħu jsir ir-rieda u l-pjan tiegħek fil-ħajja tiegħi għall-glorja tiegħek missier f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' Iżajja 40. Illum xaqt inkellimkom fuq wieħed mis-sinjali ta' dawn iż-żminijiet. U l-messaġġ jismu il-qerq colon jew semicolon għajjejt u għamejt. Issa ħatifhmu xi tfisser minn ftit ieħor. Iżajja kapitlu 40. Għajdu li il-verità u kunu onesti. Kemm hawn minnkom daw l-aħħar ġimgħatej ftit jiem tħossukom għajjejtu. Iftaħ ollu jdejkom. Ħanara, ollu jdejkom ħafna. Hawnhekk kważi l-maġġoranza. Kemm hawn minnkom din hija xi ħaġa li innotajtuha dal-aħħar, ollu jdejk li ngħiduha dan. Innotajtuha di l-aħħar. Interessanti. Għax ħafna minnkom actually. Għax nifhimha li il-bniedem jgħaddi minn staġuni li jgħajja, sewwa, jgħajja fiżikament, jgħajja emozjonalment, jgħajja mentalment, jgħajja. Essaċ li aħna ngħidula spiritualment, imma essaċ mhu spiritualment, għax ispirtu ma jgħajjix. Imma b'mod ġenerali ngħidula anke spiritualment. Imma teknikament ma jgħajjix l-ispirtu. L-ispirtu jgħajja r-ruħ, il-menti, il-ġisem. Sewwa? Anyway, imma fil-ktieb ta' Eżajja, morru fil-ktieb ta' Eżajja, kapitlu 40. Infatti mnalla ma jgħix l-ispirtu, għax huwa l-ispirtu li jżomna. L-ispirtu talla maqut ma l-ispirtu tagħna li jżomna. Amen, eżatt. Mela, Eżajja kapitlu 40, kelma li forsi xhud minna ġili rajnija u nemmi li ta' inkoraġġiment għalina u għandna bżonn nisimgħu f'dan iż-żmien. Isma' vers 28. Jaqgħu ma tafux lanqas ma smajtu. Il-mulej u Alla ta' dejjem, il-ħalliq ta' tru fil-art. Ma jgħajjaqat. Alla ma jgħajjaqat. Isn't it interesting? Għal dawk li xi darba ħassejtukom li l-għadu jfesfislek u inti minn għalik jkun Alla u qed jgħidlek ġibajt, dejjaqtni. Mhux fehm. Alla mhux ħajlek hekk. Għax ma jgħajjiex. Għajjejtni. Mela mux Alla żgur, għax Alla ma jgħajjiex. Il-mulej u Alla ta' dejjem, il-ħalliq ta' tru fil-art. Ma jgħajjaqat u ma jinkeċ. L-erf tiegħu ma ssibx tarfu. U li għati l-qawwa lill-għajjien. Jagħti qawwa lill-għajjien. Jekk tħossok għajjien il-lejla, il-mulej ħajatik il-qawwa, ħajatik is-saħħa. U jkattar il-qawwa lil minhu bla saħħa. Ejda warajja mulej Qadis. Għatin il-qawwa tiegħek. U għatin is-saħħa tiegħek. Fi Kristu Ġesu. Jintelqu ż-żgħażagħ u jgħejjew. Jiġifieri avolja tkun żagħżugħ u għavolja tkun mimli saħħa u mimli ħajja u kol tista' tgħaddi minn żmien fejn tħossok għajjien. Jiena mhux nitkellem fuq lejja ta' wara d-disa jew wara l-10 11 ta' filgħaxija li kulħadd irid tajjeb, dik lejja tajba xi tmur torqod. Nitkellem fuq ħajja il-ħajja tajjik. L-inkwiet, il-mart. Li tibda tajja kemm ħaddum ma tara dan il-miraklu, kemm ħaddum ma tara din il-breakthrough. Tibda tajja.
Imma dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom. Jittamaw fil-mulej, jittama tagħhom hija fil-mulej. Jittama tagħhom mhux fil-xogħol, fil-boss, fil-pajjiż. Infatti ħafna mill-Kristjani ninnota dal-aħħar, meta jgħidlek dal-aħħar mhux dal-aħħar jumej, ġifieri daw l-aħħar ftit xhur, jisom ħafna għajjew għax tant qed jaraw ħmieġ jiżdied, id-dnub jiżdied, il-korruzzjoni tiżdied, l-imbarazz minn ta' kull tipu ta' kull kwalità jiżdied. Tinnota jibdew qed jgħajjew ħafna Kristjani. Hawn minnkom ħassejtukom tibda tajja. Taf li dik hija parti mill-iskema tad-demonju tal-aħħar ta' żminijiet, il-Bibja tgħidlek l-għadu ġie kontra l-qaddisin biex jgħajjihom. Kontu tafu dik qiegħda fl-Iskrittura. Edha fl-Iskrittura tal-Apokalissi, edha fil-ktib ta' Daniel. L-għadu ġi kontra il-qaddisin u għajjihom. He made them weary bl-Inglis. He wearied the saints. Għajjihom il-qaddisin. Imma dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom. It-tella u l-ġwenħaj bħal lajkli. Jiġru bla ma jgħajjew, jimxu bla ma jintelqu. Fil-ktib ta' Mattew, di il-biraħ qed xi ħaġa simili, għax anke d-dinja, ħafna nies fid-dinja ta' għajjew. Aħna ħafna drabi meta nħarsu lej s-sinjali ta' madwarna. Ħafna min-nies jaraw il-gwerer, jaraw il-mart, il-viruses. Però wieħed mis-sinjali prinċipali mhumiex dawk huwa l-erq. Issa illum kelli revelazzjoni oħra li qatt ma rajta jiena. Il-erq number one ġieli tkellim fuqha f'xi mod jew ieħor tkellim. Infatti kont għamilt messaġġ fit-2015 u tellajtu fuq il-gruppi tistgħu tarawh. Imma xorta ħajkun differenti minn dak il-messaġġ. Għaliex ovvjament kull sena u kull staġun Alla jtik iktar dawl fuq ċertu suġġetti. Kif il-bniedem jitqarraq u jiġi mqarraq? Għax inti biex tiġi mqarraq mhux mill-lum għal-għada, huwa proċess. Tiġi mqarraq huwa proċess. Mattew 8:24 mur hemmhekk. 24. Grazzi Spiritu Santu li inti tkellimna. Vers 3. Kif kien qiegħed fuq il-għolja taż-żebbuġ, id-dixxipli resqu jistaqsuh rasu rashom. Ejdilna dan id-diġrif tat-tempju, il-miġġa ta' Ġessu. Meta se jiġri? U x'ħajkun isimgħu għadi il-mistoqsija, x'se jkun is-sinjal, mhux is-sinjali, is-sinjal. Mhux is-sinjali, is-sinjal. Tal-miġġa tiegħek u ta' tmiem id-dinja. U Ġesu iġibhom araw li ħadd ma jqarraq bikom. Mhux is-sinjali, is-sinjal. Is-sinjal huwa li l-erq jikber b'mod sfrenat. Il-erq. Il-erq jikber b'mod sfrenat. Alleluja. Mela. Kulħadd jgħid il-erq huwa s-sinjal prinċipali tal-aħħar ta' żminijiet. Tal-aħħar ta' żminijiet. Jekk inti tinnota, jew ħa ngħidilkom din mistoqsija. Kemm minnkom tinnotaw il-erq jiżdied u tibda tgħid qalbek ekkara. Imma possibbli din nies mhumiex qed jindunaw. Imma dawn mhumiex jindunaw. Dak li suppost huwa ovvju laqqas qed ixommuh. Għax il-erq
qed jiżdied brata qawwija. Il-qerq qed jiżdied brata qawwija. Il-qerq, il-biċċa xogħol hija di, il-qerq huwa perikolus. Għaliex waqt li wieħed ikun imqarraq ma jafx li huwa mqarraq. Jekk mara tkun mqarqa fuq xi ħaġa, ħanitkellmu fuq affarijiet spiritwali, ħafna drabi ma tkunx taf li hija mqarqa. Hemm gwidi, linja gwidi fil-Bibja kif inti tkun taf biex ma tkunx mqarraq. Għax il-bqija titqaxkar mal-kumplament tad-dinja li jiġu mqarqa. Imma l-biċċa xogħol issa dija. Number one, tox ħares lejn id-dinja, ħares lejn il-Knisja. U bda minnek. Għaliex Ġesu twissija il-qerq tal-qerq jagħtiha lill-Knisja mhux id-dinja. Min m'għandux il-Kristu tiġà mqarraq. Ma jistax ikollok iktar qerq akbar minn dak għax tiġà ċħadd id-dawl tad-dinja mela żgur fidla. Imma l-bosta mill-Knisja huwa mqarqi u qed jersqu lejn il-qerq u dejjem jittolleraw iktar gideb u iktar jitqarqu. Ħasemmilkom xi punti għaliex il-qerq jiżdied u għaliex ħafna jiġu mqarqa. Per eżempju, ħammorru fl-ewwel Timotju 4 malajr. Fl-ewwel Timotju 4. Jekk intom tindinaw, mela illum ħajtkellem fuq il-qerq fuq kif bosta qed jitqarqu, ħan nirreversjaw l-equation. Jitqarqu għax għajjew għax jitqarqu għax ejjew għax. L-Ispiritu jgħidilna ċar li fl-aħħar ta' żminijiet li aħna żgur qegħdin fihom, issa kemm baqa' għal miġġa ta' Ġesu ħadd ma jaf eżatt, imma aħna żgur qegħdin fl-istaġun tal-aħħar ta' żminijiet. Xi wħud jitbedu mill-fidi, mela dawn ma law huma Buddisti, law ma atei, dawn huma nies li kienu jemmnu fi Kristu. Dbedu mill-fidi. Aħwa, jekk inti tħares madwarek, inkluż anke ġo din il-xirka, knisja, komunità, bosta nies, erħilu li ovvjament mhux kulħadd qiegħed hawn, imma ma baqax jiġi il-fellowship, ma baqax jixxierek, mhux għax mar xirka oħra u mar knisja oħra, għax waqfu jimxu mal-mulej. U bdew jemnu il-gideb. L-Ispirtu jgħidilna ċar li fl-aħħar ta' żminijiet xi wħud jitbedu mill-fidi. Jagħtu widen għal spirti qarrieqa. Jagħtu widen għal spirti qarrieqa. Isimgħuni aħwa. Id-dinja miżawda bid-demonji. Issa taqtax qalbek hemm iktar anġli. U laqqas ikun m'hemmx anġlu wieħed jekk għandek il-Kristu xorta talibhom kollha. Sewwa imma titkollok inti tkun 100% li għajnek hija fuq Ġesu. Titiżżomm ma' Ġesu. Jagħtu widen għal spirti qarrieqa u għat-tagħlim tax-xjaten. Dawn jisfaw mqarqa, dawk Kristjani ta' dawk kienu fostkom ta' li jgħidu praise God u jgħidu I love Jesus. Jisfaw mqarqa. Min nies giddieba li għandhom il-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza tagħhom. Morru fil-tieni Timotju 4. L-istess simili. Nitolbok vers wieħed bil-ħerqa quddiem Alla u Kristu Ġesu li għandu jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin fisem id-dera tiegħu u s-saltna tiegħu xandar il-kelma. Għamel l-underline dik. Xandar il-kelma. Riċenti għadni kif smajt rajta dokumentarju, infatti anka ġabuha fuq il-stazzjon Kristjan. Il-Ċina qalbet il-Bibja. Għamlet Bibja, tiktab Bibja oħra.
Għanna mexxejja reliġjużi madwar id-dinja jipprovaw jissejħu Kristjani, xi wħud minn ovvjament qed titkellem għal Kattoliċi mhux kollha, imma għandna leaders Kattoliċi jiddispiċi ngħid inkluż il-Papa li jrid jingħaqad u jagħmlu reliġjon waħda tad-dinja. Mal-Musulmani, mal-Lut, tinsiex waqt li Alla jħobb il-kulħadd u aħna nħobbu l-Musulmani u l-Lut, imma daw kollha jiġħdu l-Ġesu Kristu li huwa l-Ibn Alla. Tinsiex Ġesu ġie għall-Lut u lil min ċaħdu mhux ħajsalva, anke jtenaqad magħhom inti. U il-Musulmani għandu jissemma aktar Ġesu minn Muhammad u kieku jaqraw il-Quran bir-revelazzjoni jisalvaw. Għax Ġesu fil-Quran huwa l-unika profeta li qatt ma xaf id-dinja mingħajr nub u l-unika wieħed li huwa mingħajr nub huwa Alla. Dak biċċa bil-verità. Hemm ħafna iktar. Imma isimgħuni ħanejdkom intom kemm minnkom tħobbu l-verità. Jekk ma tħobbx il-verità, jistħoqlok tiġi mqarraq. You deserve to be deceived. Il-Bibja titkellem fuq il-qarn iż-żgħir li huwa l-profeta fals. Apokalissi 13. Li jitkellem jidher minn barra bħal ħaruf, imma jitkellem bil-lingwa tad-dragun. Jidher sweet, friendly u karizmatiku. Imma leħnu huwa d-dragun. Huwa mexxej reliġjuż li jrid iġib one world religion. Nista' nassigurakom Kristu qatt ma ħajkun hemm. Kristu tal-Bibja qatt ma ħajkun hemm. Għax kull min jiġħad lil Ġesu bħala l-Ibn Alla u jemmen li Ġesu huwa l-Messija u li ġi minn Alla l-Missier mietu qamur xoxta, min jiġħdu da l-ewwel Ġwanni 2 u l-ewwel Ġwanni 4, Ġwanni li kien ma' Ġesu jgħidilna bl-Ispiritu Santu li min jiġħad il-Kristu bħala l-Ibn Alla, dak huwa l-Antikrist. Ħobb il-kulħadd, imma l-verità hija waħda. Jisimha Ġesu Kristu. Sekk inti ma tħobbx il-verità, jistħoqlok tiġi mqarraq. Mhux it-tort Alla, it-tort tiegħek. Il-verità qiegħda available biex inti tista' tiftaħha u taqra u temminha. Simple as it. Simple as it. Anyway. Morru fil-ktieb ta' Proverbi wieħed. Waħda mill-affarijiet li għaliex bosta jitqarqu u qed jitqarqu jew waslu biex jitqarqu iktar, il-Bibja tgħid bl-Ingliż minħabba il-complacency tagħhom. Kemm minnkom tafu xi tfisser complacency bil-Ingliż? Complacency bil-Malti tfisser bruda spiritwali. Xejn mu xejn. Xejn mu xejn. Indifferenza? Indifferenza. Ġifieri ma taffettwanix li I don't mind, ma tibboderjanix. Ħanejt għal dawk li għandhom widnej biex jixtiequ jisimgħu il-verità bimħabba jekk kien Kristjanu Kattolku u r-raġunament tiegħek huwa hekk ara. La ma ffettwax lili mela ma jimpurtax, ma jimpurtanix la ma jiffettwax lili. Kristjani li kienu jiġu u llum ma jmorrum kienu mqarqa u qegħdin fit-triq tat-telfin għall-infernu jalla jisimgħuni. Meta tilhom fuq rigward prinċipji politiċi li daħlu f'pajjiżna rigward l-abbord,
Għalli jidħol l-abbord, għalli jina wara kollox minix ħammur nagħmel l-abbord. Imma basta fidil u vera fidil lej partit, għax laqwa la ma nagħmlux jien ma jista' jidħol, laqwa ma nagħmlux jien. Dak ta' x'inhuwa, dak huwa ġenerazzjoni ta' nies bi bruda. U ħafna minnhom ta' fejn huwa taf xi sejħu Kattolċi u Kristjani. U ħafna minnhom kienu jmorru l-fellowship, il-youth fellowship, il-River of Life fellowship, il-Word of Life fellowship, il-Bread of Life. Ħafna minnhom kienu jmorru l-fellowships. Illum huma bi bruda. Ma importanti, basta jiena allura tidħol id-droga, jiena mhux ħammur nagħmel id-droga. Imma int parteċipi. Ma int tgħid ma importanti għax jiena mhux ħanagħmilha. Imma li jagħmel ħadd ieħor rajt, jiġri joqtol it-tarbija ħadd ieħor laqwa tagħmlu xejn. Imma tjagħmlu bil-permess tiegħek li inti tant inti għandek bruda spiritwali li inti laqqas taf li tista' tiġi l-fellowship u inti bqarraq. Taf kemm hawn minnhom gżuz Kristjani jmorru quddisat knejjes u fellowships. Gżuz. Għax għandhom lejaltà aktar lej partit milli lej Kristu. U jekk toffendi ruħek qed turi ċar li inti għandek iktar lejaltà lej partit milli lej Kristu. Qed tikkonferma quddiem Alla li Alla tjara qalbek. Kristjani ta' daw u għamlu l-korsijiet u għamlu u ġew minnhom u għalmu minnhom. Għasrit nemmen meta xi ħadd ġej u kien parti mill-grupp ta' responsabbli u jiġi jgħid li jiena tidħol l-abbord jiena mhux ħanagħmlu. Basta nibqa' lejali lej il-partit. Tal-bliħ. Ara xamat. Ara x-deception. Li waħda kamera. Jistħoqlok 100% kun imqarraq. You asked for it. Receive it. Nitħassar il-min ma jafx, mux il-min jaf, u ċaħat il-verità u kien jaf. Dik li għanna pajzna. Mux xaħġa ta' pajzna bis, xaħġa madwar id-dinja kollha. Kif jista' jkun għandek ruxma ta' Kristjani jmorru jivvotaw lek il-Biden? Biden, ta' enti għandek naqħjiel x'jagħmel Biden, apparti li huwa pupazz ta' New World Order. Taf kemm ġab ħmieġ u għaffajt diaboliċi fuq id-dinja da Biden. Imma ħafna Kristjani votawlu. Għax bruda. Hemm bruda. M'hemmx imħabba ġenwina lejn Kristu. Allura Trump, għax dak tixkom ma salvaġġ, imma bħala lider ħanejdlek. Ara sibli xwieta aħjar minnu. U kien jaqbes għad dak li huwa sewwa. U jħobb dak kollu li suppostina u inti nħobbu. Żwieġ bejn mara u raġel biss, tfal jadottawhom papa u mama biss, abbord assolutament għall-ebda raġun, dak kien semma Kristjana li. Allura x'inti għax kienu ħobb in-nisa, irringrazzja Alla raġel normali kienu ħobb in-nisa. Praise God. U meta ma kienx jaf Alla kellu turru minnhom, mhux ovvja multimiljonarju. Dak kellu kull sajs, kull kulur u kull għamla. Għax kif jitratta n-nisa. Għanajlek, tidnajlek kif jitrattom n-nisa, kif iridu jiġu trattati eżatt. ċiġifieri, passu, x'inti dej? Għax inti ħadd ma jitrattak kif iridu mingħajr il-permess tiegħek? As simple as that. Sew maraw raġel. Imma ħafna nisa fid-dinja urjhom karozza sabiħa u urjhom naqa' flus u daqsejn. And business and open for business. That's it. Come on, that's the truth. ħafna nisajek. Jattiraw ruħom li jirġi li għandhom il-liri. Bis-serjetà. Issa. Tajjeb li kollu liri u kollu ġob, ma mhux dik l-ewwel, iktar ħaġa importanti da hija. Speċjalment jekk tissejjaħ b'xi mod xi tip ta' Kristjana. Are you okay? Are you still alive? Are you still breathing? Yeah, praise God. Thank you, Lord.
Amen? Mela, Proverbi 1 vers 28. Proverbi 1, u għettilkom jien. Proverbs 1:32. L-ebbusija ta' moħħom nieqes toqtolhom. Il-bruda tal-boloħ teqridhom. Il-bruda tal-boloħ teqridhom. The complacency of fools destroys them. Mela inti għabli m'intix qed tmur tisraq u toqtol u tispara u tisraq xi bank, imma x'inti complacent għandek bruda jisu ma jimpurtax basta mhux qed jaffettwa lilek personali dirett, inti għala ċan xejn, ma jimportanix. Għastaf li Alla tiwissik li dik it-tip ta' mentalità u attitudni qed toqtlok quddiem Alla. U titngħidlek daw it-tip ta' Kristjani moħħkoma. Il-lejla biss Alla biss jaf kemm kbira l-Knisja vera, Sewdi u sew ta' Malta kollha. Il-bruda toqtolhom. Għadni ma rajt Kristjan wieħed f'ħajti s'issa li għandu l-attitudna ta' complacency li jisu ma jimpurtax qed jiġri madwaru, indifferenti lej dak li suppost Alla jobod. Għadni ma rajt wieħed jew waħda on fire for God. They go to church, but they are dead. Le, inti tista' tiġi river of love, mhux problema, l-bib miftuħ, anke l-kelb jgħaddi. Complacent, bruda, indifferenti. Ma jimpurtanix, I don't care. Basta ma jaffettwax lili, ara x'egoizmu diaboliku waqt li ngħidu li aħna ta' Kristu. U inti taħseb li inti binti ġimqarraq. Il-bnidem Alla fil-ktib tal-Proverbi xartejt dak li jħobb Alla jħobbu l-bnidem Alla. Dak li Alla lill-Alla u jidardru lill-Alla Alla u jidardar lili. Il-Bibja tgħidlek jobbodu. Dak li jobbodu Alla jabbodu l-bnidem Alla. Naf li Alla ma jobot l-ebda bnidem, jħobb il-bnidem. Imma l-ħażen u l-ħmiġ jekk ma tobbodux int mejjet. U imqarraq. U mmarkat bil-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza. Ġieli ħsibtu fuq dik il-kelma, immarkat fuq il-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza ġi tfisser. Tidnejlek xi tfisser il-markat bil-marka tal-ħażen? Kama minnkom kontu xi chain smoker? Għaw xaħat kien minnkom xi chain smoker għaw? Chain. Ġieli kontu daħħal u subajkom? Ma tant tibda ħraqtu, tant ħraqtu l-sienek jew subajk, tant ħraqtu li laqqas għadek tħossu s-sigaret. Ġieli għaw xaħat minnkom kontu jiena fit-tek, jiena per eżempju naqbad tazzatew niblaħħajdu li l-għla dik kif blajta inti ġada taħraq. Għalix issa jiena hawnhekk, ma nafx xejdulu fl-ma aerja. Għaw xi ħadd xi. Min? Esofokis? Esofocus. Esofocus. L-esofocus tiegħi jiena tarraxtu għax dejjem li xopit jaħraq. Imma jekk inti ma tkunx imderri u tieħu naqra boqqa taħraq, tex kemm twaħwaħ. Imma xina derrejtu, allura jina tarraxtu dak. Issaw min il-kuxjenza tiegħu tarrax u l-ħażin taqas jibboderjaħ. Dik tfisser inti issa għandek il-marka tal-ħażin fuq il-kuxjenza tiegħek u l-mulejtik il-grazzja l-lejla u jżurek bil-kelma qandisa tiegħu u he helps you wake up because you're dying if you're not already dead. Ektejt ukoll fil-ktib ta' Zefenija, kapitlu 1 vers 12. Fil-ktib ta' Mattew, mhux ħanfittix mħabba l-ħin.
Fil-ktib ta' Mattew titgħidlek anke fl-aħħar ta' żminijiet li mħabba ta' xuħud tibret. Bħalma ħafna minnkom tafu li għamiltu l-kors ta' John Bevere. Qed titkellem mal-imħabba tal-Kristjan. Tibret. Tibda ma jimpurtakx, I don't care. Xuħud jispiċċaw jilabu dik li l-famuża bl-Ingliż jgħidula the blame game. Il-min ħawwaħħal, ma fi ma aħna jiena qiegħed kif jien imħabba xi ħadd ieħor. Jiena tal-għad, jiena nieħu pjaċir, ħanejtek kara, ħanejda bil-kontra. Nitaxxaq. Meta nintaqa' ma' xi raġel vera talla, raġel vera talla, mara vera talla, li minflok ħanar il-min qed ifittex, ħajara l-min qed ifittex, jew ħatara l-min qed ifittex f'min twaħħal, jew f'min ħajwaħħal għax mhux qed jiġi l-fellowship, għax mhux qed jaqra l-Bibja, għax mhux qed jaħfer, għax mhux qed minflok qed ifittex il-min ħajwaħħal, jieħu responsabilità kollha hu, jew jieħu responsabilità u jgħidu mulej. Urini, uri lili. Ma x'għandna naraw x'ma ta' Kristjani, iffittxu lil min ħajaraw ħajwaħħlu f'xi ħadd. ħafna. Turrun. Pasa ma niġiġ il-fellowship għax. ħafna drabi jkun persuna. Jew ir-raġel jew il-mara jew it-tfal, jew il-kelb jew il-pappagall, jew il-qattus għax it-tfal tates, jew il-qattusa kellha tfal jew kellha l-frieħ. Jew għax it-tombla jew il-barbecue, issejna mhux qed ninkom tmorrux barbecue ta'. Morru barbecue. Ovvjament, mhux inti tkun il-barbecue, orajt mur il-barbecue. Imma in-nota bniedem matur talla, moħħkom hawn. Kellu Ġesu f'min iwaħħal jekk irid iwaħħal xi ħadd. Ibda minnek, iwaħħal fik. Kif Ġesu ma waħħal fħal? Il-Bibja tgħidlek meta kien qed jgħajruh jsawtuh u jakkużawh, il-Bibja tgħidlek la fetaħ fommu u ma waħħal f'ħadd u ma ddefenda ruħu għal xejn. Għal xejn. Ma ddefendix ruħu, ma fetax għalfejn tagħmlu lek, jien ma ħaqniex. Ovvjament qed nitkellmu fuq li meta jsillek l-inġustizzja u l-ħażen mħabba l-Vanġelu, Sewwa. Anyway. Ma aħna nippruvaw nwaħħlu, ħa naraf minn ħawwaħħal, it-torta min. U ġeneralment dawk li huma li iktar viċin tiegħek. Issa ismawni, meta aħna nibdew nkunu complacent, għalax għanxe ma jimportanix, I don't care, bruda, indifferenzi. Nibdew nimxu lej il-qerq. U għed nitqarqu. Kulħadd jgħid il-qerq huwa proċess. Ħadd ma jkun jaf il-verità llum u għada jqul mqarraq. Ħadd. Qed ngħidlek issa minn issa kulħadd jgħid warajja jien inkun imqarraq jekk dejjem nittollera ftit ħażin. Jekk tittollera ftit ħażin illum, mbagħad għadha ftit ukoll. Mbagħad ftit ukoll. Ġimgħa wara ftit ieħor, għall-ewwel ma tindunax. Wara żmien tħares lura u tgħid qed niddejjaq ta' nimxi mal-mulej. U lex immur iktar fellowship m'għandix abdiet naqra l-Bibja. U qed tinduna li tmut. U l-biċċa kbira tal-Kristjani li xi darba kienu mħeġġa bin-nar għal Alla. Jiġu l-fellowship jekk hux dajja u ieħor jew oħrajn. Illum għandhom il-bruda għax mxew proċess ta' erq ma tawx widen għall-kelma tal-Alla, ma bħalma pritkajt l-erba li għaddew u għawdex il-ħamis għaliex ma kienux disċipli vera, disċipli, mhux kredenti, disċipli. Illum mitu spiritualment, mitu totali, mitu. Kemm naf nies, xi wħud minnkom tafhom intom, li kienu joħorġu jevanġelizzaw fit-toroq. Li kienu jifaħru l-mulej, jipprofetizzaw, jikkeċċu x-xjaten. Fejna?
U żgur hemm minnhom ħajwaħħal fija. Imma jekk inti qiegħed il-bot minn Kristu mħabba u knisja mħabba fija, ma inti qatt ma kont timxi wara Kristu, kont qed timxi warajja. Però jiena ma qasna minn mħabba fija, imma jiena wieħed minn dawk li ibblejmjaw biex huma jħossuhom tajjeb. The scapegoat, bħalma darba xaħat qalli. Xaħat irid jieħel, u ejja waħlu l-fasser, mhux l-iktar wieħed lider. U jekk ngħidu li huwa t-tort tiegħu ħafna ħajamluni għax. Sewwa kemm il-darbet ta' di ħanerġa' ngħidilkom. Kemm qed tiġu ttestjati aħwa? Jiena magħkom ta' ġifieri. M'intix tinduna li kull ħaġa li tgħaddi minn ħajtek qed tittestja biss lilek. Intom, jiena u inti, isma'w, intom taħsbu f'dak il-jum li xi darba m'intom x'ħad ipawwaw. Taħsbu dak il-jum li intom xi darba intom ġisimkom ħajkun imkaxkar ġo kaxxa. U ruħek ħatkun bil-grazzja tal-Alla quddiem Alla fi Kristu. U għalkemm nemmen li jiena salvat u aħna salvati bil-grazzja b'Ġesu biss, imma ħafna ħajtilfu taħija. Ħajtilfu premijiet, ħajkunu salvati, imma xorta ħajgħaddu mill-mistħija quddiem Alla. Il-Bibja tgħidlek li bosta jkunu salvati imma bil-kemm. Jiena u inti ħaqna nsalvaw bil-kemm, meta nafu il-verità kollha. Grazzi mulej li nsalvaw bil-grazzja ta' Kristu u bil-grazzja ta' Kristu biss. Imma inti u jiena msejħin biex ikonna salvazzjoni tal-glorjuża. Nkunu salvazzjoni tal-glorjuża jiena u inti rridu nibqgħu ħeġġa ġenerata. U anke meta ma jkollokx xab titqabbad dik il-fjamma, titibqa' nar, u anke ma jkollokx xab taqra dik il-Bibja tittaqraha. Għax waħda mir-raġunijiet li ħafna jitqarqu believe it or not mhijiex sekk komplikata biex tifhimha, jifqu jaqraw il-Bibja da. Issa qed ngħidilkom da. Ara ħanamilkom profezija, 100% ħassieħ, iqaf aqra l-Bibja u tara jekk sajn oħra tibqax mal-mulej. Ifaqra l-Bibja. Le, jina ħanibqa' niġi mal-fellowship, le, qabli anke sena oħra tkun waqaft rajt il-Bibja wara sena. Tibqa' tiġi l-fellowship bad tkun hawnhekk tkun mejjed. Taf kemm hu nies imorru knejjes madwar Malta għawda xu? Mela xi imorru l-Knisja b'daqshekk tiggarantilek li inti Kristjan għax inti tmur Knisja. Ħafna jmorru tal-vizzju, ħajmorru jħilsuha u ħafna jmorru hemmhekk għax il-Knisja bħal partit. Fidile il-partit. Xil-Bibja qatt ma jiftħuha. Il-verità qatt ma jħalluhom jiċċellenġjhom, jekk tgħidulhom xi ħaġa jgħidulhom għax dak mhux għax inti mhux qassis u għax intom mhux bħalna. Mela mar ikompli l-Knisja qalbi. Inti mhux il-verità trid. Inti tiddrawwa u ġest għandek fedeltà lejn partit, lejn grupp ieħor. Mela, meta ħajbda ġrijek, isimgħuna, waħda minn raġunijiet oħra għaliex ħafna jitqarqu. Issa di llum kelli rivelazzjoni fuqha, isimgħuni di. Hija lejja. Ejja. Jekk intom tindunaw taqrajna fil-ktieb ta' Eżajja 40 li abbosta jejjew, anke żgħażagħ jejjew, l-anzjani jejjew. Morru fil-ktieb ta' Mattew 11, skrittura li hija popolari għalina. Mattew 11. Kun, ħanirrepeti li nifsi xett l-erba, kun disċiplu ta' Kristu, mhux kredent biss disċiplu. Mattew 11, vers 28. Dak li mġesu. Ejjew għandi intom il-kol tinsabu imħabtinum taqlin. U jien inseraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umru intom issibu l-mistrieħ għarruħkom.
Għax il-madma tiegħi huwa ħelu u t-toqol tiegħi huwa ħafif. Ħanilkom ħaġa ħwa. Meta jiena u inti ngħejja, kemm minnkom ġieli filgħaxija tejja u laqqas tibda tara. Kemm minnkom pereżempju filgħaxija tant ikolkom jew wara nofsinhar, jew tkunu ġejjin minn xi xogħol ta' billejl, u tant ikollok ejja li anke littri tal-Bibja u littri tat-telefon laqqas tibda tarhom ċar. Ġieli ġralkom hekk? Il-vista titbiddel meta tejja, moħħkom hawn, moħħkom hawn, moħħkom hawn, moħħok hawn. Meta tkun għajjien, il-viżjoni tiegħek, vista tiegħek ma tibqax ċara. Mela l-Bibja titkellem fuq kif l-Antikrist id-demonju jrid jgħajjik, jekk jirnexxielu jgħajjik u tibqa' għajjien, issa ma tibqax tara ċar. Ħafna ġielu smajtu kemm il-darba jgħidlek is-suq x'meta tkun għajjien għaliex. Għax ma tarax ċar. Is-sensi tiegħek ma jibqgħux jaħdmu intatti kif suppost. Issa meta inti tajja spiritwalment x'jiġrilek. Għalhekk itolbu għall-pastor u jtolbu għall-pastors u għall-mexxejja għax ikollhom ħafna xi jġorru fuq spallejhom. U jgħajjew u mhux ħajjina, xorta jridu jippreparaw l-ikel. Jridu jintaqgħu man-nies. Jitolbu man-nies. Jinkoraġġu lil dak li żvija, jinkoraġġu lil dik li qed taqta' qalba. U ħafna drabi jkunu għajjin huma. U mbagħad kif jiġilek xi ħaġa għax il-pastor. Ħanejdilkom naqra ħoxna vili. Jiena minniex ħanaqta' qalbi f'isem Ġesu Kristu għax irid għax jiena nafda fil-mulej. Imma jekk intom tagħmlu naqra riċerka kemm jaqtaw qalbhom pastors fid-dinja kull xahar titbellaħ għajnejk tiġibhom wara wednejk. Inti tista' tċempel il-pastor biex jitlob għalik, il-pastor min ħajċempel biex jitlob għalik? Lin-Naġa? Inti tista' taqa' fid-dnub u tgħidlu pastor jitlob għalija ħan inkun b'saħħti? Jekk il-pastor jiġi jgħidlek jiena waqgħet id-dnub ta' tlob għalija. Olqot ir-raj u jinfirxu in-naġġ. Jalla ssiru kollha pastors. Kemm hi? 1700 fix-xahar jabbandunaw ix-xogħol ta' pastor. Dak fl-Amerika biss naħsebu. Għaliex? Għaliex serqu bank għax qalbu għar-raġel jew l-mara għax għajjew. Għajjew. U inti ma stajx tiġi l-fellowship għax kont għajjin, jew għax kien isħan, jew għax kien il-bart, għax kellek it-tombla. Jew għax kien l-futbol. Rux ma tarġil b'saqajhom barra jidru barra wara biċċa ġilda. Mbagħad jitħallsu l-miljuni. Amen. Tħallix, ismawni. Jekk inti ħassok għaddej minn żmien fejn inti għajjejn, strieħ. Believe it or not, kienet Hagen kien jgħidek, mhux ħatemnu ovvjament, ma kienet Hagen kien jgħidek. Ħafna drabi il-Kristjan l-għandu bżonn isum. U laqqas jitlob u laqqas jaqra l-Bibja. Issa ħuduha fil-kontest, ma tmux toħduha biss. Xi kultant imma l-Kristjan taf x'għandu bżonn? Jorqod. Go to bed, sleep, watch a nice movie, eat a good meal. Make somebody else pay for it. Daw kolla jintom iċċabċpu qed naħadaħ għal toħduna niklu. Praise the Lord, grazzi minn qudiem. Ċinkella ċabċabtu għal xejn. Alleluja.
Imma vera, aħwa. Xu kultant kull mandek bżon. Just torqot, relax. Do nothing. Do nothing. Issa tamil xi xarek, ma tamil xi. Sawa. Ġurnata 2, 3 mhux ma titlobx għax inti ma jekk vera talla kif tqum tgħidlu l-ewwel ħaġa grazzi mulej. Imma il-bnedem tal-mulej li jixxenna għal-mulej ħafna drabi għadt iktar minn ġas minuta mal-mulej. U ħafna minna forsi għattaw anka sijat. Imma forsi inti għajjejt. Mela tagħmel sijat. Insi. Issa, ħadd ma juħudi barra mill-kontest u tibda tgħidli issa, jiena kull ma nagħmel 5 minuti biss biex ma xnajja. Tifhem? Hemm żmien għal kollox, hemm staġun. Amen? Imma jiġri dak l-istaġun. ħafna mill-Kristjani jew ħafna mill-aħwa ġieli jaħsbu li jiena tant jiena Superman. Praise God. Hallelujah. Avolja, joġobni The Flash, joġobni Spider-Man. Insomma. Jaħsbu li jiena nitlob filosofija. Kemm minnkom taħsbu li jiena nitlob filosofija? Kemm inti maqarraq? Ma nitlobx filosofija. ħafna minnkom taħsbu li jiena ħin kollu naqra l-Bibja. Ma naqrax ħin kollu l-Bibja. Nisgħidilkom li forsi l-maġġoranza ta' ħsibieti matul il-ġurnata huma fuq fil-mulej jew fuq f'talla, bħal mettilkom il-ġimgħa l-għandi. Imma ħafna drabi ħafna jaħsbu li l-bniedem talla huwa ġust inwaħħal fil-Bibja. Jekk ħani qed ngħidilkom xi ħaġa oħra bilanċ ieħor di. Jekk il-bniedem talla huwa biss inwaħħal bajnejh mal-Bibja, laqqas jaf jirrelata mal-komplement tan-nies ta' madwaru. Il-balanċ huwa sabiħ aħwa. Il-bilanċ huwa sabiħ. Issa, għal dawk li intom ma tantx taqraw il-Bibja, ma tantx tolbu u tqattaw ħin mal-mulej, insa dal-messaġġ u mur qatta' ħin mal-mulej. U mur aqra l-Bibja. Amen. Imma għal dawk li intom qed tgħixu għall-mulej huwa dejjem żmien ta' ejja. Bħalma tgħid l-Iskrittura li għadu ġik kont għal-qaddisin biex jgħijjhom. Ġast strieħ mela, strieħ. Ara film tajjeb, mhux film li niktek spiritualment, film li jġiblek daħka fuq fommok. Ara xi ħaġa ta' ċajt li titħaq bija. Ħajdilkom ċajta? Mela, ħadd itqum ma jekk ngħidilkom? Ejwa titħaqx issa ta' wara titħaq. Għadha qażet, għadha ġed titħaq. Halleluja. Mela ħajdilkom di tal-ġenna di ċajta. Mela dak kien hemm mara u raġel miż-żewġin għal ħafna snin. U jar-raġel kien dejjem jiġi sakranazz mejjet lura d-dar, fis-sakra. U kienet tgħidlu, twissieħ tgħidlu qed iddejjaqni, tinten minn li mimli xorb, u tidħol fis-sodda tinxtam qisek il-bar, tħall ġo s-sodda miegħi. Għarklu inta qed tagħmel imsarnik fis-sodda dejjem dan ix-xorb kollu. U għadda żmien. U baqaldu ma rridx jisma' u baqa' sejjer bija u jixrob u jmur u jinjora xtejt il-mara u fl-aħħar qal jien qalba qal jiena nagħmel ilu. Qalet mara tant tal-laħam. Qaltlu inta għandek xi parim saren tal-ħanżir jew tal-baqra. U dak ta' parim saren, ta' remsaren insomma. U qal issa nafx nagħmel. Issa kif jiġi jidħol fis-sodda jorqod sakranazz mejjed. Impoġġjhom lu taħtu. U hekk għamlet. U kif ġie poġġa fuqhom u laqqas ta' xejkas totali, ċek. Mela l-għada filgħodu qamet bil-kwiet bħas-soltu. U wara ftit ġie u qalla xiġrali, xiġrali. Alla fl-aħħar għamilta kif kont tgħidli int. Alla mamma mia xiġrali, għamilt imsarni kollha l-lejl. Għaltlu, inni ngħidlek jien Alla mhux dik l-ar. Alla l-arija, id-doluri li rajt u l-oġieħ li rajt. Għaltlu iwa kif? Għaltlu Alla x'meta bdejt indaħħalhom lura dex kemm rajt l-oġieħ.
هللويا. امين. اقعدوا اتنتي. هللويا. ميديسينا طيبة، الصحة هي جاية فوقتها. امين. ملا اقعدوا اتنتي من ليا هو اش ليا هو واحد من الاكويشنز باش انت تثبتها مقرق. ابقى فريسك في المولاي، اتهي مع المولاي، اقرا الكلمه، تقطعش من الشركه. والدوك اللي يسمعوني انتم باتوا من المولاي من هم شي واحده من داويه كلها عدو مش تارتويس لعدك خاية تسمع. في الاول كورنثين 13 فيرس 5 تقول لك اتشكري لك نفسك، اربلي لك نفسك باش تعرف فين انت في مع المولاي في الفيدة تاعك. كون اونست مياك نفسك. امين. هللويا. امشي في المحبة كل يوم، احفر كل يوم. خلي انت دولة فات ما يتقلوك زي ما وفرت لي لك يتقلوك سبيريتوالمن ويبدأوا يقتلوك سبيريتوالمن. ايفا مش كل حد خايف معك، مش كل حد هيقبل معك. انت الامبورتنت من ناحيتك هي هوب اغفر وامشي. as simple as that. انك يك انت زبالياي عليك كم النديمة، عليك كم المغفرة. امين. ويك شهات زباليا كونتراتيك توش تستنى ليلهم باش انت ترنجا حياتك. انت تسترنجا شين تريد. التست تاعك ريجولاري وابقى فديل، ابقى ديسيبلينات. praise and worship team please. اسمعوا المساج تاع الديسيبلين اللي انا اتكلم فيها. كونوا ديسيبلين. الكلمه حنفكركم من دوك اللي ما سمعتوش المساج. ديسيبل تفسر، ديسيبلينات تفسر لي انت بيرسونا ديسيبلينات كوميتد. والكلمه هي الرسنيات لي التشيركوستانسي تاع مدوارك ما يبدلوا لكش الديسيجن اللي انت عملتها لجسوم. داك هو الديسيبلينات. منتيش كريستيان تستجون، اما كريستيان الرسنيات الديسيبلينات اللي هنمشي مع الكلمه المولاي. مروا في كتاب تاع جاكبو كابيتلو ويه. جاكبو ويه. ثانك يو لورد. جاكبو ويه. مساج سمبليتي اما باش نكوراجيكم هو. من فيرس 22. كونوا انتم داوك اللي يعملوا الكلمه ومش بس تسمعوها ووقت ارقوا بكم نفوسكم. عشان شي حد يسمع الكلمه وما يعملش يكون بحال بني ادم اللي يرى في مرة في وجه اللي بيخ تويلت يرى ليلو نفسه يطلع وملار ينسى كيف كين. اما داك اللي يربل السوا اللي يجي بيرفكت الهلسين ويزوم صحيح مخها ما يكونش واحد اللي يسمع بس وينسى، اذا يكون واحد اللي يعملها حين دان الفلامي يلتيو شاتيت. جفري كنتي تستا تكون تعرف كيف ما تتقراش. اسمع الكلمه وبديها، اقرا الكلمه اجي فوقها. عشان كنت تقرا الكلمه تسمع الكلمه وتكون بليسير وتعرف الفيريتا هسه داك يسوي لك ارق ديسبشن. جواني 8 فيرس 32 سكتوره نهججكم تمموريزاوها. جواني 8 31 جسو قال للوط اللي يامنوا فيه. كم منكم تامنوا فيه؟ امين. فتيت الاخرين ما نعرفش شو يعملوا. Thank you for coming to fellowship. جسو قال للوط اللي يامنوا فيه يك الزموا في الكلمه تاعي. اسمعوا هذه تكونوا تساووا الشيبل تاعي. ملا البني ادم اللي ما يلزمش الكلمه الله سمع الكلمه تاع كريستو عرى الكلمه وما زميش جسوية يايلك انت حتكون من داك اللي حتكون مقرق. ملا انت تكون ويات من داك اللي ما تكونش مقرق زم الكلمه تاع جسو في حياتك. بالانجليزي don't lose sight of the word of Jesus.
fil-ktib tal-Lut kapitlu 12. Hebrews 12. Lut 12. Skrittura li tafuha wkoll naħseb vers 12 ismawha. Vers 1. La darba aħna wkoll għandna dwarna sħaba kbira ta' xhieda. Ejjew imdawru imwarbu minna kull xkil u kull nub li malajr ifixkilna. Jekk inti taf li hemm xi ħaġa ħażina f'ħajtek, għaliex ma tneħħiex? Għaliex għadek qed tittollera? Qed tħalli l-kawża tal-qerq biex tieħdok u tieklok. U b'qalbna qawwija nibqgħu niġru t-triq tal-prova li għandna qudiemna. Nżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu. Li minnu tibdew fih tintemm il-fidi tagħna u li hu flok il-lena li kellu qudiemu għata s-salib bla ma xejn qagħti is id-lajb tiegħu u issa qiegħed fuq il-lemin fuq in-naħda l-lemin tat-trontella. Aħsbu mela fih. Żomm għajnejk fuq Ġesu. Aħseb mela f'Ġesu. Amen aħwa. Galatin kapitlu 6 vers 9. Galatin 6. 6-9. Mela ma nejjew qatt namlu l-ġid. Għax jekk ma naqtawx qalbna naħżdu fi żmienu. Kompli għamel dak li huwa sew. Kompli għamel il-ġid. Kompli għamel dak li jagħġob il-Alla. U taħsad u tara r-riżultat. Tiqafx, tajjix. Il-premju tiegħek, il-barka tiegħek, il-miraklu tiegħek, ħataraħ jekk ma taqtax qalbek u ma tiqafx. Etta dil-ġimgħa, etta l-ewwel u ħanerġa' ngħid issa. Jekk tieqaf issa, is-sagrifiċċji, il-biki li kbejt, is-sagrifiċċji li għamilt, id-dbatijiet li għaddejt minnhom, jekk tieqaf issa jkun kollu għal xejn. Tiqafx. Taqtax qalbek. Il-mulej xejdilna. Salmi 55 vers 22. U bħala hija l-ewwel Pietru 5:7. Salmi 55. Daw kollu li tħossukom għajjejtu. Il-mulej tgħidilkom kelma ta' kuraġġ. Da żmien jgħaddi, dal-moment jgħaddi, dal-istaġun jgħaddi u taraw il-weda tal-mulej. Alleluja. Vers 23. Ħalli xortik fidejn il-mulej u hu jgħinek u jwieznek u qatt ma jħalli l-ġust jitfixkel. Itfa' l-ħsibijiet kollha tiegħek fuq il-mulej għax hu jinteressaħ fik. Cast your burdens upon the Lord because He cares for you. Il-lejla nixtiequ nagħmlu eżerċizzju. Kulħadd jibboċċi rasu, jagħlaq għajnejh. Xemmet itaqlek. Ħanejdilkom xi ħaġa prattika. U naf li tinstemma faċli, tgħidha, u forsi xi wħud minnkom tgħid faċli tgħidha. Nifhem li ċertu affarijiet jinstemaw faċli. Ma naħseb aħjar jinstemaw faċli minn jinstemaw diffiċli. Il-lejla, jekk hemm xi ħaġa li tittaqlek. Lik hu kien għalik. Mhux tiġà biddilta. Mhux tiġà arranġajta. Mhux tiġà għamilta kieku fis-seta tiegħek. Allura naqra prattika. M'intix tinduna li ma tistax indi bis-saħħa tiegħek. M'intix tinduna li iktar ma tipprova inti iktar qed tittaqqal. Allura mhux aħjar tagħtiha fidej il-mulej. U tħallija fidejh u ma toħodilux minn idejh. Ħanilek x'ngħidlu jiena kieku bejwet uħor lill-mulej. Ngħidlu mulej, għajjejt. Dil-ħaġa għajjitni. U ma rridix kun il-kawża tiegħi li jiena ninxef spiritwalment, li jiena nidbijat minnek, li jiena niġi nimqarra għax ma nibdix nara ċar, għax tant qed tikkonsmali enerġija u saħħa f'ħajti. U li ku stalija, kieku diġà għamilta ma nistax. Mhix fidejja, mhix bis-saħħa tiegħi ma nistax. Għalhekk il-lejla mulej ħanatija l-idejk fidejk. U nitolbok ħuda int. U mhux ħanoħodilek lura. Mhux ħaniddilja magħha aktar. Mhux ħaniddilja ma' dis-sitwazzjoni aktar. Jekk jieku xi ħaġa fuq ix-xogħol. Jekk kont
flus, relazzjoni, marda. Kieku stali kinti diġa għamilta, diġa irnexxik għamilta l-estejta, id-diljajt magħha ma mhux fidejk. It-tifel tiegħek, it-tifla tiegħek, mhux fidejk, mhux bis-saħħa tiegħek taf, għamilta ġarli kieku diġa għamilta inti. Allura għalhekk kieku m'intix tinduna il-mulet jipprova jiġbidlek attenzjoni ibni, ħallija fidejja, ħani ħendilja jiendi. Ħallija fidejja, ħan irranġa jien. Ħalli fidejja inti kompli faħħarni. Kompli ringrazzjani. Imma meta mulej fidejk. Inti taf bija mulej, imma affarijiet li jieħdu ftit żmien, imma affarijiet li jieħdu daqsxejn iktar. Imma ħankompli nirringrazzjak, ħankompli nemmen li inti smajtni u minix ħanħalli din tajjini, tinkwetani, ittaqqalni iktar. That's it, ħaniqaf, that's it, iqaf. Mela kulħadd tgħid it-talba waraj minn qalbek. Iftaħ idejk is-sistess, iftaħ idejk hekk, għamel idejk hekk. Għajn nagħmlu pass xi ħaġa prattika. Iftaħ idejk hekk għala għajnejk. Għala għajnejk. Għamel dal-ġest profetiku, għamel għadi ġest profetiku, simboliku. U ejdlu mulħera, din qed ittaqqalni. Din il-ħaġa qed ittaqqalni. Ejdlu x'inhi. Ejda bejnek u bejnu, ejdlu x'inhi din ħaġa. Ejdlu mulej, dil-ħaġa li tittaqqalni ħanneħħija minn fuq qalbi u ħanatija lilek. Ħuda ħantijilek issa stess. Inti jedli to cast my burdens upon you biex it-toqol tiegħi nagħtihom lilek u nitfaħħhom fuqek. Dak kollu li qed tittaqqalni qed nitfgħu fuqek issa fis-sem Ġesu. Daqshekk. Ħudu jien inneħħija minn fuq qalbi dil-ħaġa, mhux ħanħallija taqqalni iktar, kull meta niftakar fiha, ħanejlek grazzi mulej li inti ħatta, grazzi mulej li dinja fidejk, grazzi mulej li mhux fil-kontroll tiegħi, mhux fil-poter tiegħi qiegħda fidejk. Jiena ħan nirringrazzjak li inti qed tirranġa, li inti tiddilja magħha, li inti qed taħdem mulej anke minn wara l-kwinti, anke meta ma narakx u meta ma nħoss, grazzi li qed taħdem. Min idejja għal idejk. Ħuda. Dan. That's it. Mulej jista nirċiv il-paċi tiegħek. Nirċiv il-paċi tiegħek. Għax marrit xejn iktar taqqalni. Irrid il-ferħ tiegħi lura tas-salvazzjoni tiegħi. Ix-xitan il-paċi li saraqli nirċivih lura. U nirringrazzjak mulej li smajtni. F'isem Ġesu. Issa la tajtielu arak spiritualment, fiżwalment arak, tajtielu daqshekk, qiegħda fidej mulej. That's it. Toħodix lura, terġax titlob fuq għada. Kull ma dik tagħmel tiftakar meta tiftakar fiha. Mulej grazzi li inti fejjaqtni. Grazzi li l-qawwa tiegħek qed taħdem fija. Grazzi li inti qed taħdem f'din is-sitwazzjoni. Grazzi mulej smajtni u għalek nirringrazzjak li qed taħdem fija mulej inti. Grazzi l-lumina nirridimxi fil-paċi tiegħek, fil-maħfra tiegħek, fil-ħnina tiegħek u ma nħalli xejn u ma nħalli l-ebda ċirkustanza taqqalni iktar u tajjini iktar. Nagħti lilek mulej kull glorja u tifħir f'isem Ġesu. Amen. Ask yourself, did I truly give it to him? Vera tajtielu lil-mulej dil-ħaġa? Vera tajtielu? Vera tajtielu? Ħu nifs il-ġewwa. Release. That's it. Be free. Be at peace. Ġesu qal, meta nefaħ fuqhom, qalilhom, irċievu il-paċi tiegħi. Irċievi il-paċi tal-mulej. That's it. Irċievi il-paċi tal-mulej. That's it. Għex fil-paċi. Il-kelma disease tfisser nuqqas ta' paċi fil-ġisem. Dis nuqqas ta' paċi, lack of ease. Many get sick because they have no peace. Be at peace. He is our Prince of Peace. Enjoy your relationship with him.
gawdi r-relazzjoni tiegħek ma' Ġesu. U għex fil-paċi tal-mulej. Ħadd ma jista' jisraqlek il-paċi. Inti tista' biss tagħtiha volontarjament. Tħalli l-ħadd taqlek. Tħalli xejn taqlek. Kulħadd responsabbli għalih innifsu. Inti m'inti responsabbli għal ħadd. Kulħadd hu jażel il-futur tiegħu. Hi tażel id-destin tagħha. Ħadd. Imma inti l-għażla f'idejk għalik. Amen. Kulħadd jgħum bil-wifqa. Għal dawk kollha li intom fuq YouTube u televiżjoni, il-paċi magħkom. Il-paċi tal-mulej magħkom. Il-lejla mur orqod fis-sliem. Mur orqod fil-paċi tal-mulej. That's it. M'intix ħadeb għajjin. M'intix ħadeb aktar konfus. Il-paċi tal-mulej tinfadilek qalbek u ħajtek fi Kristu Ġesu. Amen. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla l-4 u s-sifilexxija fis-7 hawnhekk ġewwa l-Komunità River of Love. Jekk ħatarawna online dejjem wara 8 bejn wieħed ieħor u l-ħadd filgħodu fl-10 hawnhekk u online madwar il-11. God bless you. Narawkom. Ciao ciao. Alleluja.